Kif semmejna l-budget wara l-bib u naturalment huwa kompitu wkoll ta' min imexxi unions prinċipali f'pajjiżna li jkun parteċipi fil-budget u hekk għamlu wkoll il-General Workers Union ma nagħlum Josef Bugeja, Segretarju Ġenerali. Grazzi ħafna talli aċċettajt l-istadina tagħna u sibt il-ħin biex tiġi hawnhekk dal-għodwa. Il-budget wara l-bib Nar it-tnejn. Tista' tgħid verament fil-fatt din hija l-aħħar intervista li għandna b'relazzjoni mal-budget qabel dokument verament estensiv ħafna proposti u tajjeb li forsi nistaqsik x'inhu mal-proposti ewlenin li għandu dokument. Kollhom ewlenin, għax kollhom għalna kollha ġej minn sezzjoni differenti x'aħna nagħmlu diskussjoni interna biex ikunu jistgħu noħorġu l-proposti. Il-prinċipji kienu tlieta li sawruna li kif ħan ikkontjenu l-pandemija issa b'mod ekonomiku u b'mod ta' saħħa. It-tieni kif naraw li dak li għandna inżommu u t-tielet kif ħan uħorġu minn hemm fejn ħan ħarsu l-quddiem. Għalhekk inti meta semmejna pereżempju għandna klawżola estensiva ħafna fuq ix-xogħol remot. Għaliex qegħdin ngħidu fuq ix-xogħol remot qed naraw li din hija d-dinja tax-xogħol il-ġdida li tista' ssir. Allura din ngħidu għajna nagħmlu qafas leġislattiv b'saħħtu ħafna biex id-drittijiet li għandhom il-ħaddiema palissa f'kull post tax-xogħol iġorruhom magħhom lejn dak il-post li ħajbdew jaħdmu minnu. Sew jekk huma remotely ġewwa hubs, sew jekk huwa jekk ħajkollhom kamra bħal uffiċċju jużaw uffiċċju id-dar. Biex il-kundizzjonijiet kollha l-erbejn sija s-saħħa u s-sigurtà, il-ħinijiet tax-xogħol, il-mod kif jitħallsu l-overtime ikun kollu inkorporat f'din il-liġi għax il-liġi l-għandna hija waħda bażika. Għandna wkoll proposta li stess qed inħarsu l-quddiem dwar font li għandu jisir biex jekk ikun hemm ma jerġax ikunna s-sitwazzjoni li kien issa. Issa ġejna f'sitwazzjoni li wara seba' snin ta' tkabbir ekonomiku, eżatt kif bdiet il-pandemija, ħafna employers blew jgħiddu li ħajkeċċu u kellu jidħol il-gvern biex joħroġ il-COVID wage supplement. Xi ħaġa li aħna din ngħidu li dan il-mument għandha tibqa' dejja sa sena d-diela sakemm terġa' tibda tirkupla. Imma aħna din ngħidu li għandu jkun hemm fond jikkontribwixxi kulħadd fih l-employers biex f'każ ta' kriżi jew pandemija oħra dan ikun ikopri 75% ta' dawn il-pagi għal żmien definit sakemm terġa' tibda ddur ir-rota. Allura għandna l-istess xi ħaġa simili fil-lif tal-maternità sew jew minisraħ il-gvern jew jew minisraħ l-istess employers, imma l-importanti li nissavvagwardjaw l-impjiegi u l-pagi ta' dawk l-impjiegi. Eħel, kif qed tgħid inti dokument estensiv u żgullu mhux se nidħlu f'kollox. Però jidher Josef m'għandix dubju inti tħares ukoll lej proposti li jagħmlu unions oħrajn jew assoċjazzjonijiet oħrajn. Di ta' remote working jidher li kienet komuni isom bejn proposti anke għax fil-verità ridna jew ma ridniex tħallna fih. Eżatt, ara jien kont wieħed minn dawk li dejjem ippromovejt it-teleworking u l-family friendly measures kull ikwa post tax-xogħol. Fil-privat kien hemm reżistenza kbira li tinħareġ. Il-pandemija għamlet għan-neċessità. Allura issa m'għandna xejn li jżomm nagħmel li nagħmluha u ħajjirbaħ kulħadd, ħajjirbaħ l-ambjent, ħajjirbaħ is-soċjetà tagħna, ħajjirbaħ min ħaddiem, ħajjirbaħ il-ħaddiem li ħajjaħdem id-dar ħajnaqas it-traġit. Imma mhux għal skabtu ta' dik dak kollu li nbena u dak kollu li ġi gwadanjat jintelef kollu għal ġast għax se jibda jaħdem mid-dar. Allura ngħidu attenti li jekk inti tmur tbost tax-xogħol. Inti da irid jipprovdilek il-desk fejn taħdem is-siġġu il-computer, daw l-istess affarijiet jibqa' jagħmilhom. Barrek inti għandek taħdem 40 sija, mela għandek tibqa' taħdem 40 sija. Issa din hija sitwazzjoni fejn kulħadd għandu jirbaħ, m'hemm xi ħadd li ħajjirbaħ u xi ħadd ħajjitlef, imma jeħtieġ li ma nagħmlux l-iżbalji li saret meta minna meta daħlet il-globalizzazzjoni li għadna m'hemmx għalfejn nagħmlu regoli għax wara għamlet sfreġi fost il-ħaddiema kollha. U din l-istess ħaġa rridu naraw li din id-dinja ġdida tax-xogħol irridu bil-fors indurwa. L-istess kif qegħdin ngħidu li dawk il-feriti li hemm palissa tal-equal pay for job of equal value. Jien nemmen li għandha tiġi indirizzata b'mod immedjat biex il-kundizzjonijiet verament ikunu jirriflettu s-soċjetà li qegħdin ngħixu f'aħna li tkun waħda ġusta. Josef, dwar il-wage supplement semmejt aktar kmin, intom qed tissuġġerixxu li din tibqa' għaddejja għax mingħajra qed nikkwota lilek numru ta' sett aw numru setturi li qed ibatu l-aktar nimmaġina tirreferi għal dawk turizmu. Aktar ospitalità u dak kollu li jagħti servizzi lilhom ġibda mhux lilhom. Jien naħseb orrajt qed induru lejn il-gvern, il-gvern qed jgħin lill-diversi businesses biex jibqgħu għaddejjin ħalli ovvjament ix-xogħol jibqa' garantit. Però fl-istess ħin kulħadd tgħid hemm limitus at some point
Tittijaf. U aħna dinajdu, niprevedu li l-salaw l-kwartja u t-sanu l-low n-nofsa s-sena, jipqaddejn u mandiġ tkun a blanket system li kulħadd jieħodhom. Jifrad innajdu li dawk il-postijiet tax-xogħol li qed jiġu effettwati fis-settur tal-lukandi, meta għandek is-settur tal-lukandi issa mhux se jidħlu bookings issa, jekk f'Diċembru mhux se jkun hemm jistgħu jsiru attivitajiet jekk tiġi ordnata mill-awtorità tas-saħħa li ma jsirux attivitajiet, hija daqq ikbar. Però daqqa ma tkunx tagħhom biss huma dawk il-setturi kollha, l-kumpaniji li jmissu magħhom li jagħtu servizz li. Eżatt, eżatt. Fil-fatt kellna l-MHRA hawnhekk u bdejn l-istess ħaġa bejtu ordinarju. Għalhekk il-pandemija resqet ħafna l-isħab soċjali flimkien fl-idejat li rridu nagħmlu biex insalvaw l-impjiegi. Għalhekk huwa l-punt li jibqa' jingħata u l-gvern investa ħafna matul dawn ilu minn Mejju jew minn April li jagħti il-COVID Wage Supplement, li hekk ħajqa fissa xorta ħajkun hemm postijiet tax-xogħol li kollhom ikeċċu. Meta kont qed nagħmel riċerka għal din l-intervista sibt żewġ propost interessanti li hawnhekk. Iż-żieda fil-boros ta' studju inċentivi oħra biex aktar ħaddi ma jkomplu jsegwu l-istudju taħriġ professjonali. Hawnhekk qed taraw lej xi ħaġa long term biex minnha jiggwadani hemm bażat fit-tul. Aħna nafu li fl-industrija hemm ħafna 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 vaganzi li jistgħu jintlew u issa huwa l-waqt li ninvestu iktar fl-edukazzjoni. Dejjem hija predominanti l-edukazzjoni. Imma issa huwa l-waqt li naħarġu iżjed ħalli nagħlu n-nies il fuq dik li ngħidu l-mobilità soċjali li aħna tant aħna promoturi tagħha biex il-ħaddiem jitla l fuq biex aħna we need li issa meta jiġi l-vaċċin jew jgħaddi kollox, we need to hit the ground running biex l-ekonomija terġa' tibda terpilja u terġa' tibda tagħmel l-suċċessi li konna qegħdin nagħmlu f'dawn l-aħħar snin. U l-oħra li tinsaqsik dwarha. Qed tgħidu bħalissa ħaddiema ta' 16 jew 17-il sena minkejja li jħallsu l-kontribuzzjoni soċjali, din ma tkunx toqgħod tal-meta huma jiġu għall-pensjoni. Allura qed tipproponu li din ovvjament. Titħol. Titħol. Qed nagħmlu xi ħaġa oħra wkoll. Inti għandek ambigwità naqra fil-liġi, jiena li nara kontradittorja ħafna. Lillum tajna id-dritt tal-vot anke l-tnis ta' 16 sena. Però żagħżugħ ma jistax jissieħeb ġewwa trade union jew żagħżugħa jekk ma jkollix il-kunsens sil-firma tal-ġenituri tiegħu. M'għandix dik l-għażla jiesa, avolja għandha dritt li tmur tivvota. Allura din ngħidu sma anki dawk il-kontribuzzjonijiet jekk ikun hemm il-ħtieġa għandhom jidħlu jagħmlu parti mill-sistema kollha biex inti dak jgħinuk. U għax issa tinsiex li l-iżmien tal-kontribuzzjoni tola għal 40 sena, ġifieri iktar tgħinhom, u wkoll li jingħataw id-dritt li jistgħu jissieħbu bl-libera xilta tagħhom ġo organizzazzjoni li jridu huma l'għandhom dritt tal-vota li jiena nsa. Hawnhekk qed tagħżel minħajja x'il-lokalità allura tista' wkoll ikollu. Eżatt, proset, dak huwa ħsieb li għandna fuqha. Malajr fuq numru ta' miżura x'kif għedna hemm ħafna jiżdidu l-pieni għal min jinqabad jarmi fil-kampanja tagħna. Hemm numru fil-fatt fuq l-ambjent hemm numru ta' miżuri mhux ħażin, jiġifieri din hija waħda minnhom tiġi mnedija sistema ta' ġbir ta' fliexkent tal-plastik, edukazzjoni fuq l-iskart. Bħala union ma narawx biss il-ħaddiem ġol post tax-xogħol, narawh b'mod ħolistiku l-familja tiegħu barra mill-post tax-xogħol il-kwalità tal-ħajja li jgħixu. U l-ambjent huwa xi ħaġa li l-membri tagħna dejjem jisħu fuqha kullum kien u dejjem jgħiduna fuqha tal-ġbir tal-plastik nafu li qegħdin jimxu u qegħdin jagħmlu fuqha, però din nafsu li l-gvern biex inidija ħalli tibda taħdem u dwar il-pieni jeħtieġ edukazzjoni għandna. Mela l-infurzar, sfortunatament, irid ikunu bil-multi li nobdu l-autoritajiet. Illum hawn il-faċilitajiet kollha fejn tista' tarmi u tneħħi l-iskart tiegħek. Anki dwar il-sistema tal-iskart tas-separazzjoni tal-iskart. Nemmen li nedukaw imma mbagħad tinforza. Tinforza għax ma jkunx ġust ma' ċittadini li jimxu tajjeb u mal-istruzzjonijiet u ħadd ieħor ma jagħtih każ. Finalment dam aħna qed nagħmluh għalina biex ingawdu issa. Però jgawduħu wkoll il-ġenerazzjoni futuri ta' Maltin li u s-soċjetà li taħt tgħixu Malta. Sfortament dal qed tgħid huwa minnu għax idealment kulħadd ikun responsabbli. Rajni anke fil-pandemija meta kien hemm enfasi fuq il-multi, kulħadd kien joqgħod daqsxejn il-bot u dak. Illum li forsi kulħadd daqs iktar rilassat ishom inqas nies qed jagħtu. Jeħtieġ qed nerħampu ħafna aħna dwar il-mod kif ta' infurzar anki u kif dejjem ngħidu għax tibda titkellem l-affarijiet. Tajjeb li nċaw xpullhom il-frontliners. Issa rridu nobdu, ma xe hemmhekk nur ir-rispett li nobdu l-istruzzjonijiet tagħhom. Fil-fatt aħna minna talba wkoll għal-għalijan li jkun hemm kumpens għal-frontliners
U kolla minna proposta tajba li parzialment ġiġan għala tax kena diskussjoni ti kolma l-Ministeru li tiddaħħal kil-gvern kien nieda insurance għal-ħaddiema għal-min ikollu incident, wara l-incident sfortunat li kellu Simon Xkembri, mu sfortunat kien hemm l-attentat. U aħna din ngħidu li għandha tinferex u fil-fatt bil-ħidma tal-Workers Union flimkien mal-gvern kemm il-ħaddiema tal-awas kif ukoll il-ħaddiema tad-detention service li huma kontinwament esposti għal ċertu element ta' riskju li daw ikunhom daħli din il-ġestjoni. Aħna konna din nitolbu li jidħlu l-ħaddiema kollha. Tajbin, nibqgħu naħdmu biex inżidu iktar gruppi ta' ħaddiema f'din l-insurance. Bħala l-persuna li qed mexxi, waħda mill-ikbar unions li hawn fil-pajjiż, qed ġej il-budget wara l-bib is-sena hija sena ħa nuża l-kelma goffa apposta, di sena atroċi għax kisret kollox, kull fejn missed din is-sena ħarbtet kollox minn sports sa dak ovvjament l-ekonomija sħiħa se tiddaqqa. Realistikament, il-gvern x'qed tistenna minn dan il-budget? Il-gvern diġà implementa numru ta' miżuri b'saħħithom matul għadna kemm rajna ftit ilu il-riżultat tal-li tal-biraħ il-Ministru Silvio Xkembri dwar kemm in-nies użaw il-vouchers. Spejjeż, li ħin kollu ħerġin miljuni fuq miljuni, ġifier issa ġej il-budget. X'qed tistenna minn dan il-budget? Fil-fatt aħna tlabna wkoll li jerġa' jkun hemm noħra ta' vouchers għax qiegħed ħafna. Jindika li hemmhekk. Ħa ngħidlek żewġ prinċipji hemm. One, mela trid issib bilanċ bejn is-saħħa u l-ekonomija. Issa jekk nħarsu lejn is-saħħa għandu jkun hemm dak kollu possibbli li jiġi investit fiha. L-ekonomija titton fuq il-flus biex in-nies jonfqu iżjed flus. Il-miżuri ta' austerità li kienu hemm fl-2008 u rew li ma jsolvix il-problemi. Il-problema solvihom billi n-nies ikollhom fiduċa u jonfu. Biżejjed insemmu l-flow il-ħames xhur tas-sena. It-tfaddil fil-banek din is-sena kien ħames darbiet iżjed mis-sena għaddiet. Mela n-nies qed tibżgħa, qed tfaddal u mhux tonfoq. Il-ħsieb huwa li tiġġenera biżejjed fiduċja li l-ekonomi kulħadd jerġa' jibda jonfoq. Id-domanda għas-suq intern terġa' tibda tiżdied, kulħadd jerġa' jibda jorġ, kulħadd jerġa' jibda jgħix ħajtu u jieħu pjaċi. U tibda, ġifri, jien kieku jien il-Ministru tal-Finanzi li m'iniex, jiena rrid niġġestjona li nara li jiżdied l-infiq intern bil-dinja ġdida. Da fuq kollox aħna bdejna nitkellmu mill-bidu li kulħadd beda jgħid isma' din ħadtkun dinja ġdida l-ħajja normali ġdida tagħna. Mibnija fuq tliet prinċipji, kulħadd jilbes il-maskla, kulħadd iżomm id-distanza soċjali u li ġiena l-ħasil tal-idej. Mela di hawn iridu d-dinja ġdida tiddur ma' dan, ma tistax tiegħu. Għax ma nafux meta ħorġ il-vaċin, ma nafux hekk se jorġ il-vaċin, ma nafux hekk se jibda jaħdem sew, ma nafux hekk għal perjodu definit il-vaċin. Jifri għadna din il-kriżi il-pandemija li ġabet, li ġabriet scenarju li għatma esperjenzajnieh. Issa wara kulħadd jista' jgħidlek jikkritika għad deċiżjonijiet li tieħu u l-affarijiet li tista' tagħmel, imma finalment long term aħna ma tistax inti tidfal kulħadd id-dar, il-ħaddiem irid jgħix, irid ikollu d-dinjetà tiegħu. U l-ekonomija dak li jrid ikun il-budget jrid ikun stimolu li jerġa' kickstart l-ekonomija biex ikun hemm l-infej intern. Ħalli jiġu s-sagwar jagħti finalment biex inti tinsiex kull persuna hija konsumatur tas-servizzi, però huwa wkoll impjegat. Ġifri jiena mmorni xi man tal-ħanut ġifri jiena bħala klijent ma jekk ma dak tal-ħanut ma jkollux xogħol. Ħajala, jimmu semmu nixinandu u l-istess l-impiegati tijaw. Kollox marbut, specialment komunità zaħira u daqsek għaltana. Wasalna verament fl-axħar ftit, qabel ma titlaq, jekk ma jimportax, kħan jisadaq xej il-bot mill-diskussjoni dwar il-budget. Anka xej l-lum emma ħbar fl-Amerika u l-darba jietaw ħanħu l-okkazjoni jena. Numru ta' senaturi kunta tijaw l-Amazon dana jider illi il-tmexxija tal-Amazon li minn dejjem storikament fil-fatt kienet kontra li l-ħaddiema jingħaqdu ma' union jidher li saħansitt qed jużaw xi tip ta' teknoloġija biex lanqas din hija l-akkuża sewwa li allegatament daw tiżaw tip ta' teknoloġija biex ikun jafu l-ħaddiema tagħhom fejn qegħdin. Diġà konna nafu milli kiġis li ħarġu li internament jittajmjaw lil ħaddiem kemm jagħmel dun biex iġib ħaġa u jiġi oħra. Din tal-unions però għax tikkonċerna b'mod dirett. Kif tista' kumpanija internazzjonali enormi bħal Amazon anka qatt ma ċaħdet b'mod dirett li twaqqaf impjegati milli jingħaqdu ma' union? Hija mhuwiex aġir legali u x'hekk? Le, din ma nemminx ma nafx kif huma eżatt ir-regolamenti ġewwa l-Amerika, però aħna għamilna żewġ affarijiet u semmejnihom. One, illum il-ġurnata jiena nemmen ħafna iktar minn qatt qabel
kważi sentejn ilu aħna proponejna li kulħadd ikun membru ġewwa trade union. Illum il-ġurnata waqt il-pandemija, waqt il-pandemija, nemm iniżjed għax irraj distinzjoni kif ġie trattat il-ħaddiem fejn il-ħaddiem huma organizzati ġewwa trade union u fejn ma kinux. Aħna ġew nisanna waqt il-pandemija li ġew itterminati mill-impjieg tagħhom b'sempliċi SMS fejn jgħidulhom li l-impjieg tagħhom huwa terminat u li l-aħħar paga tagħhom ħadd intbagħat bil-posta li jiddar tagħhom. Li hija xi ħaġa tal-mistrija li titratta persuna oħra hekk. It-tieni fuq aħna dnajja wkoll li aħna għandna nissorveljaw jekk naħdmu bix-xogħol remot u bdew l-affarijiet kollha. Nissorveljaw il-produttività u l-effiċjenza, mhux l-individwu. Jiena jekk jiena inti titlob li nittajpja dokumenti, demandekx għalfejn toqgħod kontinwament mod remot tara l-affarijiet. U daw il-kumpaniji globalizzati kbar bħala Amazon, mhijiex l-ewwel darba li instabu ksur ta' affarijiet, kellhom pereżempju kien jillimitawhom, jinmonitarjawhom, kemm il-darba jmorru sa toilet. Tista' timmaġina li inti taħdem ġo vostra xogħol li taf kontinwament qed tiġi sorveljat u daw l-affarijiet irid jinqataw. Irid jinqataw għax ma jagħmlux ġid li inti tagħmel il-profitti tiegħek minn fuq skjavitu moderna trid tispiċċa. U di ma ssirx hemmhekk biss, ana bħala ġej okkażjoni ninkunu r-rappreżentant tal-ħaddiema Maltin ġewwa l-ajjala. Mhux il-każ nimmaġina. Dak il-kobor, però kellna stejjer fil-medja fejn laqas kienu jħallsuhom. Kenna stejjer aħna rveċinajna nies aħna persuni li jaħdmu ġewwa djar ħaddiema barranin li letteralment skjavitu li di taħdem ġurnata sija torqod fid-dar, però kull meta jkun hemm bżonn ħtieġa titqum le. Dik hija skjavitu, dak huwa dnub, dak huwa serq, dak huwa abbuż fuq persuna oħra. U daw m'għandix, ma nistgħu qatt nippermettuhom bħala soċjetà li nemmnu li aħna ġusti. U dak li jweġġa l-persuni, li tneħħi tneżżel il-persuna mid-dinjità tad-dinja tax-xogħol. Tajjeb, Josef, napprezza ħafna li ġejt magħna u anke napprezza l-programm. Għandna wkoll diskussjoni hemm fejn tibqa' dej għall-aktar ħin naturalment, ovvjament issa kulħadd idur lejn il-budget u nistennew u naraw id-diskors tal-Ministru nhar it-tnejn li ġej. Imbagħad jekk il-bab irid nerġgħu niltaqgħu forsi wkoll ikollna reazzjonijiet tagħkom. Mela, Josef Bugeja, grazzi tal-ikot ma' nallum. Un'augurata.